wassalna l-gvern li għamel U-turn oħra. Waqt il-programm tiegħek il-mexxej Laburista Joseph Muscat għalli sa tnejn li għadda il-Leader of the House Carmel Bonnici għalli l-gvern ma rridx jintrabad b'limitu fuq il-ħin għad-diskussjoni. Iżda wara laqgħa tal-grupp parlamentari il-gvern biddel femtu u ddikjara li lest jagħmel 2:30 fis-seduti ta' 2, ta' 3 u tal-4 filgħaxija u 2:30 oħra il-ħamis filgħodu. Il-mexxej Laburista għalli d-diskussjoni kollha seta' tissir faċilment f'waħda jew żewġ seduti, imma l-gvern għażel li jtawwal u jaħab il-problema għal raġunijiet partiġjani. Huwa sintomatiku ngħid jien ta' kif taħdem is-sistema GONZPN u għaliex allura dal-pajjiż għandu tant problemi. Għax għandna Prim Ministru li minflok jifhem li għandu problema, jaffronta l-problema u r-realtà u l-konsegwenzi tagħha, ilu issa ħanidħlu dal-waqt fit-tielet ġimgħa taħrib minn wara l-kantonieri u li ma qed iwassal assolutament imkien. Joseph Muscat fisser kif issa l-sistema ta' GONZPN jista' jkun risq għalejn it-tmiem tagħha qed jittieħdu deċiżjonijiet li juru li hemm sinjal ta' paniku. Daqqa waħda l-proposti ta' Franco De Bono dwar il-qorti ta' Drugs Court li kienu anke proposti tal-Caritas. Daqqa waħda illum tħabbar li ħassir. F'daqqa waħda tħabbret il-proġett tal-flood relief. Daqqa waħda tħabbar li l-gvern dar Kutrumbaj għamel U-turn fuq il-liġijiet ta' ċensura. Dal-waqt jitħabbar li sibna z-żejt, jew li ħansibu z-żejt, mhux ma neskludix, qed nistennija tfaqqa. Qed isiru wkoll numru kbir ta' telefonati mid-dar ċentrali biex dak li ma sarx man-nies fl-aħħar 4 snin isir lejn l-aħħar ta' din il-leġislatura. Jien nemmen u għandi fiduċja fil-poplu. Nemmen li l-poplu mhux ħajħalli min jerġa' jitħabbih. Joseph Muscat temm jgħid li jiġri x'jiġri fil-vot ta' sfiduċja, il-kriżi hija inevitabbli u Lorenz Gonzi ma jistax jiggarantixxi l-istabilità fil-pajjiż. Jekk jingħata l-fiduċja tal-poplu gvern ġdid lest jiggverna bi grupp parlamentari kompatt u maqut u joffri l-aqwa kabinett fl-istorja b'nies tekniċi uħud b'esperjenza politika u oħrajn li għadhom ġodda fl-istorja politika. L-Assoċjazzjoni ta' Minħaddem u l-GRTU jikkummentaw dwar l-effett negattiv tal-kriżi politika tal-gvern fuq in-negozju. Il-President tal-GRTU Paolo Abela jgħid li l-ħsara l-instabilità qed tagħmel lin-negozji hija inkwetanti. Bli qed jiġri, sfortunatament, in-negozji qed imorru lura. U l-inċertezza nerġa' ninsisti l-inċertezza ma tagħmel ġid lil ħadd. Allura nappella li s-sitwazzjoni tiġi riżolta kemm jista' jkun malajr. Iżid li l-intrapriżi diġà ħabtu wiċċhom ma' biżżejjed problemi u diġà assorbew biżżejjed piżijiet. Paolo Abela qal li ma jridx jidħol fil-mertu ta' x'għandu jiġri iżda qal li diskussjonijiet interminabbli fil-Parlament żgur mhumiex ser jgħinu. L-istess sentiment mid-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' Minħaddem Joe Farrugia jgħid li l-kriżi ta' instabilità hija saħansitra ħafna aktar inkwetanti mid-downgrade ta' Standard & Poor's. Il-priorità tkun li ikollna stabilità fis-sistema politika tagħna wkoll. Għaliex dik tista' twassal imbagħad għal slowdown fl-ekonomija, u għalhekk naħsbu li importanti ħafna li di s-sitwazzjoni tiġi indirizzata kemm jista' jkun malajr. Qal li meta għandek sitwazzjoni fejn ħadd ma jaf jekk il-kampanja elettorali bdietx jew le, fiex waslet jew meta ser tispiċċa, tinħoloq aktar inċertezza. Id-Direttur Ġenerali Joe Farrugia jisħaq li jekk il-Gvern ma jsolvix din il-kriżi b'mod urġenti, il-pajjiż qiegħed jissogra serjament li l-credit rating tal-ekonomija jerġa' jitnaqqas u din id-darba żgur ma nkunux nistgħu nwaħħlu fil-kriżi tal-ewro. Sorsi informati tajjeb qalu lil dan l-istazzjon li fil-jiem li ġejjin hemm possibilità qawwija li jitħabbar li se jinstab iż-żejt. Din ma tkunx l-ewwel okkażjoni li fiha gvernijiet nazzjonalisti fi żmien qrib tal-elezzjoni ġenerali joħorġu jitkellmu dwar possibiltajiet qawwija li l-pajjiż isib iż-żejt. Qed jingħad li ser tissemma l-possibilità li nstabu riservi kbar ta' żejt għax ir-riżultati ta' tħaffir jistgħu jkunu ħafna aktar eċitanti minn qatt qabel minħabba li ż-żoni in kwistjoni għandhom ġeoloġija aktar simili għal dik tal-Libja. Il-kellim Laburista u Bonnici qal li jilqab sodisfazzjon il-bidla fil-pożizzjoni tal-Gvern dwar il-liġi ta' ċensura. Issa jeħtieġ li jinbidel l-artiklu fil-liġi kriminali li taħtu tresqu l-qorti Alex Vellagera u Marka Milleri, l-awturi tan-novella fir-rivista Realtà. U Bonnici qal li permezz tal-bidla fil-pożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista nduna biżball li kienet jagħmel u mexa fuq dak li propona il-Partit Laburista sa mill-bidu ta' din il-leġislatura.
Għalkemm il-Gvern fl-ebda mument ma konsulta mal-Oppożizzjoni dwar l-emendi proposti, l-Oppożizzjoni xorta lesta taħdem mal-Gvern sabiex ikun żviluppat pakkett ta' liġijiet fl-aħjar interess ta' Malta. Il-bieraħ filgħodu fit-triq id-daħla ta' San Tumas fi Witilajn, raġel ta' 25 sena minn Witilajn sofra ġrieħi iżda ma jinsax fil-periklu tal-mewt wara l-ħabad mutur li kienet isuq. Għal xi raġuni seħħ impatt bejn il-mutur u Mitsubishi Pajero, misjuq mir-raġel ta' 33 sena residenti l-Birgu. Is-sewwieq tal-mutur ittieħed l-isptar Mater Dei għal kura fejn ġie ċertifikat li sofra ġrieħi ta' natura gravi.